Madwar 300 espert u operaturi fis-settur tal-avjazzjoni jinsabu f'Malta s-sitt edizzjoni tal-Malta Aviation Conference Expo, il-MEIS, konferenza internazzjonali li qed titlaqa' f'Malta biex tiddiskuti l-futur tal-avjazzjoni. Fl-indirizz tiegħu il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li fl-aħħar 10 snin l-ajruplani reġistrati f'Malta żdiedu 135%. Għalli l-att ta' ajruplani li jtajru l-bandira Maltija u l-marka 9H żdied minn 174 sin ilu għal ftit aktar minn 900 din is-sena. Għalli Malta qed tkompli tattira żied investiment f'dan is-settur importanti għall-ekonomija b'qafas leġislattiv b'saħħtu, flessibbli u li jilqa' l-isfidi. Attribwixxa reġistrazzjonijiet fuq Reġistru Malti bħala fiduċja fil-ġurisdizzjoni Maltija. Joshua Zamil li flimkien ma' Stanley Buġejja u Jonathan Dahl li huwa wieħed mill-fundaturi tal-MEIS qal li s-settur huwa karatterizzat minn żviluppi fil-qasam tal-intelligenza artifiċjali, riperkussjonijiet trasformattivi għal mod kif jopera s-settur. Għalli riċerka u l-innovazzjoni huma għodot kruċjali għall-iżvilupp tas-settur, aċċenna dwar l-importanza ta' tkattir u l-iżvilupp ta' riżorsi umani. Minn teknoloġija għal safety, security, fil-fatt wieħed mill-affarijiet li qed niddiskutu f'din il-konferenza hija geopolitics, pereżempju, kif dan jista' jinfluwenza l-industrija tal-avjazzjoni. X'għax inti għandek pereżempju l-inkwiet fil-pajjiżi għandek gwerra għaddejja f'daqqa waħda l-airspace sa jingħalaq. Kif jingħalaq l-airspace il-kumpaniji tal-avjazzjoni ma jistgħux jużawh, iridu jagħmlu rerouting, ajruplani ma jistgħux jitilgħu jew jinżlu minn ġo dak il-pajjiż, ġifieri għandek dawn l-affarijiet kollha. Affarijiet oħrajn niddiskutu AI pereżempju, niddiskutu cyber security. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Trasport f'Malta Kert Farrugia nfasizza l-importanza ta' dawn id-diskussjonijiet u l-irwol tagħhom biex jtejbu l-progress fl-industrija tal-avjazzjoni.